Għat-tfal kollha hija din il-maratona li ser tkun qed issir matul il-jum tas-Sibt 7 ta' Mejju lejliet jum l-Omm. Maratona li għal sena oħra se tkun organizzata minn The Malta Trust Foundation li tgħin diversi tfal li jbatu minn kundizzjonijiet differenti. Il-Malta Trust Foundation titmexxa mill-President Emeritu Mary Louise Colejro Pleka li fl-aħħar jiem kienet mistiedna fil-programm NetLive fejn tat aktar dettalji dwar din il-maratona. It-tfal huma fiċ-ċentru ta' din il-maratona. U qed ngħidu tfal kollha għaliex qed nitkellmu fuq it-tfal tas-sew kollha. Ġifieri aħna rridu nagħtu każ it-tfal kollha. Ma mbagħad qed ngħidu wkoll it-tfal kollha. U qed ngħidu allura dil-komunità ta' tfal li ma jarawx u tfal oħrajn fuq l-ispettru tal-awtiżmu li ma jitkellmux. Ma mbagħad ukoll hemm tfal oħrajn allura t-tielet kollha din li sissa probabbilment il-parents tagħhom għadhom mhumiex daqshekk aware. U allura l-maratona ta' nhar is-Sibt li ħadd tkun lejlet jum l-Omm hija maħsuba biex dak li għamilna matul is-sena li għaddiet bis-saħħa tal-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi nuru l-outcomes, ir-riżultati, ġifieri jkollna tfal li s-sena li għaddiet tajnihom dal-apparat speċjalizzat biex jikomplu bl-istudji tagħhom biex jikkomunikaw. U llum għamlu progress kbir. U allura dina hemmhekk nagħtu xhieda ta' dan l-apparat li jiswa ħafna flus li tipprovdi l-Malta Trust Foundation lil dawn it-tfal kemm huwa importanti. U wkoll imma ħanatu xhieda li permezz ta' support li it-tfal kollha fil-verità għandhom bżonn support imma mbagħad dawn it-tfal li ma jarawx u fuq l-ispettru tal-awtiżmu ma jitkellmux, meta qed intuhom dan it-tip ta' support kemm joħroġ il-potenzjal tagħhom, kemm hemm abbiltajiet fosthom. Mary Louise Colejro Pleka spjegat kif matul din il-maratona se jkun hemm professjonisti lesti biex jieħdu telefonati sabiex jgħinu lil ġenituri li jkollhom bżonn xi għajnuna. Jien mhux nappella, jien ngħid grazzi għax tant għandi konvinzjoni li bħala poplu ħanerġgħu nqumu għal din l-okkażjoni biex ngħinu l-uliedna. U allura minn issa l-poplu Malti u Awċi daw kollha li jgħixu f'dawn il-gżejjer ngħidilkom grazzi ta' dak li se tagħmlu kollha jrid ma' dawn it-tfal jien ngħidilhom amazing. Inħobb nuża dil-kelma bl-Ingliż dejjem hekk li jagħġbuni l-ħin kollu li meta ninvestu fihom u ntuhom is-support system li hemm bżonn dawn it-tfal juruna x'potenzjal u jikkomplu jikkonvinċuna li l-mulej ħalaq lil kulħadd għaliex kulħadd għandu x'jagħti. U allura ngħidilkom thank you minn issa li s-Sibt li ġej kollha jrid se nkomplu nagħtu xhieda ta' dan il-legat kbir li ħallewna ta' qabilna, il-ġenerożità, l-kbira tagħna, l-arfin rridu ngħixu ma' xulxin u naħsbu f'xulxin. Għat-tfal kollha. Il-maratona li se ssir is-Sibt 7 ta' Mejju minn nofsinhar sa nofs il-lejl fuq l-istazzjonijiet kollha, inkluż fuq Net Television.